Il-ġnien tal-Milorda fil-Florjana li b'ħafna pompi ġie inawgurat f'Ottubru li għadda għadu jinsab fi stat ta' telqa u abbandun. Fit-12 ta' Ottubru l-Prim Ministru Joseph Muscat permezz ta' tweet kien ħabbar ukoll il-ftuħ ta' dan l-ispazju miftuħ għal rikreazzjoni b'esebizzjoni permanenti ta' arti moderna. Madankollu l-istat tal-ġnien baqa' eżatt kif kien qabel. Tantu hekk li fil-ftuħ tal-istess spazju il-passaġġi tant kemm ma kinux tajba għan-nies preżenti li kienu saru passaġġi oħra tal-ħadid. Għalkemm hemm l-arti kontemporanja, l-arti u l-monumenti li diġà kienu hemm għadhom fi stat ħażin ħafna bil-ġebel infarrak u maqsum. Ħajd viċin bir ukoll jinsab imwaqqa bil-ġebel tiegħu jispiċċa fuq passaġġ. It-taraġġ li jagħti għal isfel ukoll jinsab fl-istess stat li huwa ta' periklu. Fl-aħħar jiem inqalet ukoll kontroversja dwar is-swar li jinsabu taħt dan il-ġnien. Dan is-swar qed jiġi restawrat hekk kif kien hemm bżonn ta' manutenzjoni fuqhom. Madankollu l-Kunsill Lokali tal-Florjana qed jilmenta li l-estetika tal-istess swar qed tkun imxekkla bil-bażi marittima tal-Forzi Armati ta' Malta. Dwar dan it-torċa kienet irrappurtati lil Ministru Farrugia qal li l-Kunsill Furjanis li l-lewn tal-bażi marittima tal-Forzi Armati ma jistax jinbidel. Dan minkejja li saret insistenza kontinwa mill-Kunsilliera Nazzjonalisti fil-Florjana biqbil tal-Kunsill Lokali. Ġie rrappurtat li l-Ministru qal li dan ma jistax isir minħabba miżuri ta' sigurtà, miżuri li ftit ingħataw informazzjoni fuqhom.